Tajjeb ma naqraw il-tieni qari li huwa propjament Salm 135 li faċilment nistgħu nintitolawh Għala nfaħru l-mulej. Tiftakru l-iskola kien jagħtuna xi 4 titli u mbagħad nażlu għall-composition hekk għall-essej. Dana propjament naħseb jiena ma nafux min kitbu, però naħseb jiena f'moħħu kellu irid nikteb essej li fih nagħti raġunijiet għala nfaħru l-mulej. Isimgħu. Faħru lis-sit. Faħru isem is-sit, faħruh u l-sira tas-sit. Intom li toqgħodu bil-wieqfa f'dar is-sit fil-btieħi ta' dar Alla tagħna. Faħru lis-sit għax is-sit hu tajjeb. Għannu tifħiriet l-ismu għax hu pjaċevoli. Għax is-sit għażel lil Ġakobb għalih innifsu Iżrael bħala l-possediment apprezzat tiegħu. Għax jinnaf il-sit hu kbir u l-mulej tagħna hu akbar mill-allat kollha. Kull ma s-sit jogħġbu jagħmlu fis-sema u fl-art, fl-ibħra u fl-għamieq kollha. Huwa hu li jikkawża sħab jitla' minn tar fl-art li jagħmel is-sajjetti għax-xita, li jġib ir-riħ mill-imħażen tiegħu u laqat il-primogenitu tal-Eġittu mill-bniedem sal-bima. U bagħat sinjali u eġubijiet f'nofshok o Eġittu fost Farawn u l-sira kollha tiegħu u laqat ħafna nazzjonijiet u qatel Slaten Setana, Sihon, sultan tal-Amoriti, u Og, sultan ta' Baxan, u s-saltniet kollha tal-Kanan, u ta' artijietom bħala wirt lill-Iżrael, il-poplu tiegħu. Osit ismek huwa dejjemi. Osit it-tifkira tiegħek hija minn ġenerazzjoni għal ġenerazzjoni. Għax is-sit se jrott ġustizzja għall poplu tiegħu u se jagħti faraġġ lill-sira tiegħu. L-idoli tan-nazzjonijiet huma fidda u deb, ix-xogħol tidejn il-bnedmin huma għandhom il-ħluq iżda ma jitkellmux. Għandhom l-għajnejn iżda ma jarawx. Għandhom l-widnejn iżda ma jisimgħux. Ċertament m'hemm ebda nifs fi ħluqhom. Dawk li għamluhom għad ikunu bħalhom. Kull min jafda fihom. O dar Iżrael, bierak is-sit. O dar Arun, bierak lis-sit. O dar Levi, bierak lis-sit. Intom li tibżgħu mis-sit, bierku lis-sit. Imbierak ikun is-sit minn Sion li jammar f'Ġerusalem. Faħru lis-sit. Bl-Ebrajk. Halleluja. Amen. Taqblu miegħi l-aħwa li kulħadd ifaħħar dak illi l-aktar jieħu pjaċir bih. Ara li kien nifsek. Dak li l-aktar tieħu pjaċir bih tfaħru ma' ħadd ieħor, vera? Il-poeta John Keats, ta' poeta li kien, ħa pjaċir Brużinjol li semgħu saffar jew ikanta bil-lejl u minn ma raħ ġablu qalbu ġulġliena u kitiblu poeżija Ode to a Nightingale, poeżija mill-isbaħ tifaħħar il-dan l-asfur ċkejken. Il-poeta Malti tas-seklu 19 ukoll Gian Anton Vassallo kiteb tifħira lil Malta. Li tafuha l-koll, naħseb tallimtu għall-iskola insabiħu Malta tagħna. Mhux għax Malti nfaħrek jien issemmik id-dinja kollha. Magħruf ġmielek kullum kien ikompli jfaħħar il-larinġ ta' Malta u l-frawli u l-ħasel u x-xemx li ma xxawtikx bil-ħlew wassaħnek, ġid tagħmilek u taħjik. Patriot illi sab il-pjaċir tiegħu f'pajjiżu stess u allura faħħar il-pajjiż. Da hija xi ħaġa li tagħmel sens aħna bħala Kristjani għandna tema li nistgħu infaħru lill Alla tagħna dit-tema ma nibdluhiex ma' xejn hija ħasra illi xi Kristjani forsi ma jarfux li dinja s-sejħa, dinja l-vokazzjoni tagħna, li Alla qiegħed jagħmilna kantanti biex fi żmien u l-eternità nfaħruh, ninsġulu dan il-kantiku ta' tifħir lilu Alla ħaj u attiv fl-istorja umana. Alla li huwa magħna eżaltat fis-smawiet ta' bil-ħaq, ma xorta waħda huwa magħna hekk li s-salmista nasib ikonna nażlu vers ewlieni f'dal-essej tiegħu, f'dal-komponiment illi kiteb. Vers 13. Osit ismek huwa dejjimi.
Osejt it-tifkira tiegħek hija minn ġenerazzjoni għal ġenerazzjoni. U ta' bilħaq irnexxielu li t-tifkira tiegħu li taħ dakinhar 3000 sen ilu għada tintuża sal-ġurnata tal-lum biex tispirana, biex tqanqalna ħalli infaħru ta' bilħaq lil dan Alla tagħna, Alla Trinità, Alla li tkellem permezz tal-profeti, Alla li ġibidna lejh permezz ta' Ibnu Ġesu, Alla li tagħna tama dejjema illi jgħidilna u jwedna illi dawk il-maħbubin tiegħu qatt jirrenjaw miegħu f'dinja ġdida. Smew iġ-ġodda u għad ġdida li fihom tagħmar il-ġustizzja. Alla ħaqqu it-tifħir tagħna. Bħasra ninnota illi xi Kristjani jibqgħu qishom ma jitgħallmux, illi jibqgħu qishom igergru, jbarqmu matul il-ġurnata, qishom il-vista tagħhom hija ikkakmata mat-tajn tal-art, meta Alla refalna, elevanna l-vista tagħna biex nammiraw il-kwiekeb. Alla tagħna din l-sejħa biex inkunu fil-kor universali tiegħu u infaħruh b'intelligenza, biħsieb, b'ispirazzjoni bħal m'għamel il-salmista u propjament anke mhux biss bil-fom imma bil-mod kif inġibu ruħna minn ġurnata l-oħra. Aħna nitħaltu ma' nies oħra u Alla jridna nitħaltu man nies l-oħra biex nuruhom u nikkonvinċuhom li Alla tagħna u Alla li ħaqqu kull tifħir. Bir-raġun l-Apostolu Pawlu jgħidilna illi għamlu kollox mingħajr tgergir jew tlaqliq. Saliċ kemm faċenda, għamilha mingħajr tgergir jew tlaqliq biex tkunu blaħtija u blaħjiena u li Alla bla teba f'nofs ġens mawweġ u maqlub li fihom intom tiddu bħal kwiekeb fid-dinja. Niddu bħal kwiekeb fid-dinja għaliex l-atteġġjament tagħna u dak li joħroġ minn fomna normalment għandu jkun tifħir lil Alla. Dan l-awtur ħansejħu is-salmista niseġ antoloġija ta' foħrija superlattiva lil Jahwe. Antoloġija pura illi issellifha jekk ikollok tistudjah fil-fond das-salm, kull ma għamel issellef minn parti oħra tal-iskrittura u niseġ ta' pizzerija. Ma kitab xejn oriġinali hu. Tant kellu però qalbu mimlija bl-iskrittura li xin ġibi x'jagħmel dal-essej biex jiktab dal-essej ta' foħrija lil Alla. Bdew jiġu dal-idejat mid-Deuteronomi, mis-Salmi, Ġeremija, minn Iżajija u għadhom flimkien f'poeżija tant ħelwa, tant sabiħa illi televana, mhux vera. Fit-tifħir tagħna nadraw il-Alla għal kull ma hu fih nnifsu. Ninsew l-interessi sikwit irrelevanti tagħna u l-ansitajiet żgħar tagħna ħafna drabi ħna ninkwetaw fuq il-ħmerijiet. Meta nfaħru lil Alla qed inwarrab il-jien tiegħi għalija qed ninsa lil nnifsi u qed ninxteħed dak l-oċean vast u infinit Alla ta' Iżrael. Ngħidulu inti stħoqlok u mulej qaddis. Lilek ninlodaw is-sema u l-art huma mimlija bil-glorja tiegħek. U jekk ma narawx is-sema u l-art mimlija bil-glorja t'Alla, għandna l-katarretti. Spiritwalment għandna l-katarretti. Is-smew u l-art huma invażati bil-glorja t'Alla. Mimlija kull fejn tħares. Mill-ikbar kwiekeb, hemm kwiekeb biljun darbi ikbar mix-xemx tagħna. U x-xemx tagħna hija ma nafx kemm l-1000 darba akbar mid-dinja tagħna. Il-glorja tiegħu mimlija kullumkien. Nagħtuh tifħir lil Alla l-Missier, ġieħ lilek Iben Etern, qima lilek Spiritu tal-verità u tal-ħajja. Infaħru lil Alla ma għalfejn għandna nfaħruh. Dan il-salmista jagħtina ħafna raġunijiet jiena għażilt 10 biss mill-komponiment tiegħu. U nixtieq narawhom flimkien biex qalbna tissaħħan. U millum il-qudiem nagħmlu għall-prijorità tagħna illi iva
minn dak il-moment li jdoq l-iżverjan fil-ħodu. Sa flaxija, u anke jekk nistembaħ bil-lejl għal xi raġuni oħra. Il-qalb tiegħi spontanjament iddur li Alla fit-tifħir u ringrazzjament. L-ewwel raġuni illi jagħtina għala għandna nfaħru l-Alla, l-ewwel raġuni bażika fundamentali għal kull raġuni oħra hija Jahweh huwa l-uniku Alla ħaj u veru. Huwa unikament Alla, il-pagani jivvintaw l-Alla tagħhom, ma huma kollha folot u gidba. Infatti jgħid li l-idoli tal-nazzjonijiet waqt jirreferi għal-reliġjonijiet l-oħra tal-ġnus, fil-Vant, il-Punent, diversi reliġjoni. L-idoli tal-nazzjonijiet huma fidda u deb ix-xogħol ta' dejn il-bnedmin huma invenzjonijiet tagħhom. Għandhom il-ħluq ma jitkellmux, l-għajnejn ma jarawx, il-widnejn ma jisimgħux, għandhom il-ħalq però huwa bla nifs, ma jiswew xejn. Alla li tkellem permezz tal-profeti u supremament avviċinana bibnu Ġesu Kristu huwa l-uniku Alla ħaj u veru. U allura bir-raġuni li Alla jgħidilna għandkom tħobblu l-muljar tagħkom b'qalbkom kollha u b'ruħkom kollha u bil-qawwa kollha tagħkom u b'moħħkom kollu il għaliex huwa l-uniku Alla. U m'għandu jkun hemm ebda rivalità fina lil min se nagħti l-devozzjoni jew il-lealtà jew l-ubbidjenza tiegħi. Lil min se naraf, mhix diffiċli. Alla wieħed veru wieħed hemm. F'Iżajija 44 jgħidilna hekk jgħid il-mulej, is-sultan ta' Iżrael, il-feddej tiegħu, il-mulej tal-eżerċiti. Jien huwa l-ewwel u jien l-aħħar. U m'hemmx Alla ieħor ħlifi. M'hemmx Alla ieħor ħlifi. U min bħali jista' jgħid dak li se jiġri minn waqqaft dal-poplu antik. Ħajarafuli u jippruvawli, ħajjgħidu x'se jiġri u dak li għandu jiġri. Alla jisfida lill-allat ta' parsi tal-ġnus. Jgħidulhom għajdu minn qabel se jiġri, Alla biss kapaċi jagħmilha. Il-Bibbja mqazza hija l-uniku ktieb li nkiteb bi profezziji kotrana illi seħħew miet ta' snin u anke eluf ta' snin wara li nkitbu. Huwa ktieb attestat minn Alla nnifsu illi Alla urina lu nnifsu permezz tal-kelma tiegħu. Kapaċi jagħmel hekk għaliex huwa l-uniku Alla ħaj u veru. La darba huwa l-uniku Alla, allura bil-fors huwa l-kreatur. Bil-fors huwa dak illi ġab fl-eżistenza kull ma tara, anke dak li ma tarax. Neħemija 9 naraw il-Leviti fir-restawrazzjoni tagħhom issa reġgħu lura lejn arthom f'Iżrael wara l-eżilju u hemm dan l-istejqien nazzjonali, l-poplu qed jerġa' jgħaraf illi aħna wlied Alla, aħna l-poplu ta' Alla. U l-Leviti jgħidulhom qumu birku lis-sit Alla tagħkom għal dejjem ta' dejjem u ħajkun imbierek li sem glorjus tiegħu eżaltat fuq kull barka u tifħir. Int waħdek is-sit. Int għamilt is-smewwiet, is-sema ta' smewwiet bl-eżerċitu kollu tagħhom. L-art u kull ma fija, l-baħar u kull ma fihom. Int tagħti l-ħajja lilhom kollha u l-eżerċitu smewwieti imil quddiemek. L-ewwel raġuni għalfejn għandna faħru l-mulej għax hu l-uniku Alla ħaj u veru. U Alla li għamilna salmija infatti jikkonkorri ma dal jgħid il-salmista jgħid kunu għafu li s-sit innifsu Alla huwa hu li għamilna u mhux aħna lil nfusna. Dik it-tertaq il-reliġjon falsa ta' miljuni ta' nies illum illi jemmnu fl-evoluzzjoni. Illi ġejna b'kombinazzjoni b'xi spark minn x'imkien. Le, huwa hu li għamilna. U allura id-devozzjoni u l-lealtà għandha tkun lejħ. It-tifħir għandu jkun lejħ għaliex mingħajru kieku ma nsir aħna fih ngħixu u nitħarku u għandna l-istess eżistenza tagħna. U meta nitilfu dil-viżjoni illi Alla l-ħaj l-uniku Alla ħaqqu t-tifħir tagħna meta nitfu dil-viżjoni induru lejn affarijiet li ma jiswewx, induru lejn id-degradazzjoni. Pawlu jiddeskrivi il-qagħda ta' żminijiet meta kiteb ir-Rumani f'kapitlu 1 l-idolatrija lampanti li kien hemm fi żmienu u jixlihom bażikament li huma
partu l-glorja talla ma gidba. Il-glorja talla esibita fis-smewit flok ma arfuha u flok ma rikonoxxew l-Alla l-ħaj, sawru l-nfushom idoli tal-metall, tal-ġibs u tal-injam. X'degradazzjoni nistgħu nerqu fija meta Alla sejħilna biex inkunu fil-kor tat-tifħir tiegħu. Raġuni oħra, għala għandna nfaħru lil Mulej il għaliex ejjew nikkonsidraw il-karattru tiegħu. Kif inhu l-Mulej? Kif jekk tiddeskrivih imqar b'kelma waħda kif tiddeskrivih? Il-salmista jolqot il-musmar fuq rasu u jgħid vers 3 faħru lis-sit għax is-sit hu tajjeb. Tajjeb. Seta qal ħafna aġġettivi oħra. Seta qal li huwa għaref, għandu kull tarif, imma il-Mulej huwa tajjeb. Attribut komprensiv illi jiġbor prattikament fih il-karattru tagħna. Alla huwa tajjeb. U rridu nkunu konvinti illi f'kull ma jagħmel il-pjan kollu tiegħu, il-trattamenti tiegħu magħna huma kollha tajbin għaliex huwa s-sors ta' kull tajjeb. Salm 73 jgħid tassew Alla huwa tajjeb ma' Iżrael. Salm 143 għallimni nagħmel ir-rida tiegħek għax jien Alla tiegħek tajjeb huwa l-ispirtu tiegħek mexxini fit-triq watja. Nies li kienu konvinti li Alla huwa tajjeb. Qatt m'għandna nħallu li jidħol dak li ċkien ħsieb f'moħħna li Alla huwa inġust, jew Alla mexa ħażin magħna, jew mhux fair magħna. Alla huwa tajjeb. Alla huwa tajjeb. Ġesu infatti jgħid m'hemm ħadd tajjeb. Ħadd m'hemm tajjeb. Li fwieħed Alla. Tgħidli l-anġel mhux tajbin? Tajbin. Imma min għamilhom tajbin? Alla. U l-qaddisim mhux tajbin, imma min għamilhom tajbin? Alla. Alla huwa s-sors. Alla għandu benevolenza, ġifieri irid jagħmel it-tajjeb, u għandu benefiċjenza, ġifieri attwalment u realment jagħmel it-tajjeb u xejn ħlief it-tajjeb. Ninkett meta nisma' anke Kristjani jeħduha kontra Alla fl-argumenti tagħhom għaliex ma jifhmux ċertu affarijiet li hemm miktuba fl-Iskrittura. Alla huwa tajjeb. U nkunu konvinti li huwa l-funtana perenni, ġifieri huwa l-funtana li ma taqtaqat, li minna joħroġ biss tajjeb. Barka. Ebda malevolenza, ebda ngan, ebda ħażen men fih. Ġwanni jgħidilna din mena hija l-bxara li smajna minn għandu u aħna qegħdin narfu wielkom illi Alla huwa dawl. U fih m'hemm ebda dlam xejn affattu, jgħidilna. Ebda dlam. Alla huwa fin-natura tiegħu tajjeb. Tajjeb essenzjalment u tajjeb immutabilment. Ma jinbidilx. Mill-eternità kien tajjeb, għadu tajjeb u jibqa' tajjeb. Avolja ħadnija kontrih. U avolja għamilna fattina u torna u tajnih darna Alla xorta waħda jagħti lill-bnedmin kollha u tjiet tajba. Tgħidli jikkastighom ukoll iva. Jekk jibqgħu mingħajr indiema jikkastighom skont il-ġustizza tiegħu. Imma il-grazzja komuni tal-Alla jagħtali illi jagħti għotjiet tajba, imqari qed jagħti n-nifs, u qed jagħti l-ikel, u l-bies, u jtallanna x-xemx, u jibgħatilna x-xita. Dan ma kollha għotjiet tajba l-Alla. Ġagbu jgħidilna kull donazzjoni tajba, u kull għotja perfetta ġejja minn fuq minant il-missier tad-dwal li miegħu m'hemmx varjazzjoni jew del ta' bidla. Kull għotja tajba ġejja minn għand Alla l-imbierek, il-fonti ta' kull barka huwa tajjeb u lajn ta' kull tjieba. Huwa s-sors ta' kull ma huwa sabiħ, ta' kull ma huwa lodevoli, ħaqqu tifħir, ta' kull ma huwa amabbli, jixraqlu jkun maħbub, ta' kull ma huwa ġust, ta' kull ma huwa ammirabbli. Biex jirqa nkantaw fonti ta' kull barka ejja intonali l-qalb għalik
imħabtek xmara fonda għaddejja tista' din inhom ġo fik. Dan huwa Alla tagħna. Alla li huwa essenzjalment tajjeb. Naf li għandna l-isfida tagħna u naf li ngħaddu mit-taħbit u mill-pressjonijiet. Ikkonvinċilek innifsek. L-Alla jaf bik, jaf bl-istorja tiegħek, jaf bid-dettalji kollha tiegħek u kif qed jitratta miegħek. Għajdu li intom huwa tajjeb. Għax Alla huwa tajjeb. U għal daqstant ħaqqu t-tifħir tagħna. Infaħru wkoll minħabba l-kobor bla qies tiegħu. Alla huwa ta' kobor bla qies. Aħna nitkellmu dwar l-infinità tal-Alla. Ġifier Alla ma nistgħux inkejluh b'ebda mod. Ma nistgħux nikkalkulawh. U bir-raġun. Vers 5 jgħidilna għax jiena naf li s-sit huwa kbir u li l-mulejtan huwa akbar mill-Allat kollha. Għax l-Allat kollha huma biss fażulli huma invenzjonijiet, imma Alla huwa kbir, huwa suprem fuq kull potenza, fuq kull qawwa oħra. L-omnipotenza tal-Alla, nitkellmu dwar l-omnipotenza tal-Alla. Alla li kapaċi jagħmel kollox, mhux attwalment jagħmel kull ma huwa possibbli li jsir. Imma kull ma jrid li jagħmel u kull ma jaqbel mal-karattru tiegħu u jrid jagħmlu. U jagħmlu faċilment. Alla huwa l-pantokrator. Dak illi huwa setani lilin mill-fema tagħna. Lilin mill-fema tagħna. Meta nimmeditaw fuq il-kobor bla qies tal-Alla, il-qalb tagħna tirreaġixxi bit-tifħir. Raġuni oħra, għala nfaħru l-Alla għaliex fis-sovranità tiegħu għażel nies biex ikunu magħrufin bismu assoċjati f'xirka ħienja tiegħu. Alla jħares lejn l-bnedmin, tiftakru Salm 14, li blaħjiet f'qalbu m'hemmx Alla, Alla ħares lejn u li tilbned biex jarek jekk hemm xi ħadd tajjeb, xi ħadd li jagħmel it-tajjeb. U qal ħlif qatti faħxin ma jagħmlux. M'hemm ħadd tajjeb. Kulħadd iddefja, kulħadd ħareġ għal triqtu. U f'din sitwazzjoni fejn dinja avversiva li Alla oġbu jażel nies għalih innifsu. Jiena niskanta u nitbellaħ kif insib nies illi jiddibattu jew jeħduha kontra din il-verità tant ħelwa. Tant ta' inkoraġġiment għalina. Meta naf li Alla għażilni u għażilni biex nemmen l-Evanġelju biex bih naqla l-maħfra tad-dnubiet u nkun sikur fi Kristu Ġesu. Kif nista' jiena ngħid kontrija dil ħaġa? Dil-azzjoni tant superba tal-Alla. Anke Mosè lil-niesu Lut ta' żmienu. Fakkarhom anke fix-xuħitu għallilhom għax intom poplu mqaddes lill-mulej Alla tiegħek. Il-mulej Alla tiegħek għażlek biex tkun poplu maħtur għalih, il-poplu speċjali tiegħu. Fost il-popli kollha li huma fuq wiċċ l-art, kien hemm ħafna popli oħra, ma l-mulej oġbu jażel lil-Iżrael. Il-mulej ma ħabkomx u lanqas għażilkom għax kontu aktar fil-għadd minn xi poplu ieħor, intom kontu l-iżgħar fost il-popli. Iżda għax il-mulej ħabkom u għax ried li żomm il-ħalfa li ħalef il-missirijietkom. Għalfejn għażilhom għax ħabkom. Meta nitkellmu dwar il-predestinazzjoni, qegħdin nitkellmu dwar l-imħabba speċjali tal-Alla lejn nies li huwa jrid li jkunu fil-kor etern universali tiegħu. Alla għażel nies. Il-fatt li għażel lil Ġakob jgħid hawnhekk vers 4. Vers 4. Għax is-sit għażel lil Ġakob għalih innifsu, qed jagħtiha bħala raġuni għalfejn nfaħru l-Alla. Għandu tifħiret l-ismu għax huwa pjaċevoli, għax is-sit għażel lil Ġakob għalih innifsu, Iżrael bħala l-possediment apprezzat tiegħu. Alla ried li Iżrael jkun it-teżor tiegħu, il-possediment speċjali tiegħu. U s-salmista qed jgħid din hija raġuni għalfejn għandna nfaħru l-Alla. Għażel lil Ġakob u mhux il-Eżaw. Eżaw kien il-tewmi tiegħu ikbar minnu li suppost il-barka tiegħu, il-barka ħada hu, imma Alla minn
qabel ma twildu, meta kienu għadhom fil-ġuf, Alla kellem l-ommhom u għalilha l-kbir jaqdel iż-żgħir. Ħabbejt lil Ġakob u bat lil Eżaw. Kif tirreaġixxi qalbna għal din il-sovranità ta' Alla? Tas-Salm jgħallimna biex nirreaġixxu bit-tifħir, biex nfaħruh. Malakija meta ra il-poplu tal-Alla kien bieret u kajman u indifferenti u bħalli kieku telef l-interess f'Alla. Malakija jibda l-profezija tiegħu billi jgħidilhom ara. Ħabbejtkom jgħid il-mulej. Dik l-ewwel kelma li qalilhom. Ħabbejtkom jgħid il-mulej. Iżda intom tgħidu kif ħabbejtna? Qabel ma naraw xi x'tostaġni. Għal qed iddikjar mill-bidunet ħabbejtkom. Kif ħabbejtna? U Alla jirrispondu jgħid jaqgħu Eżaw mhux ħu Ġakob? Jgħid il-mulej, madankollu ħabbejt il-Ġakob. Iżda jinstmerrejt lil Eżaw u l-muntanji tiegħu għamilthom ħerba u tajt wirtu lix-xakalli tad-deżert. Araw kif trattajt magħkom. Qed jgħidilhom, ara kif trattajt magħkom u araw kif jiena beritkom mhux biss bart li tnixxi l-ħalib u l-għasel imma wkoll bis-salvazzjoni tiegħi. Alla huwa sultan uniku, jagħmel kull ma jogħġbu, bla ħadd ma jindaħallu, għalfejn nippillaw kontra il-predestinazzjoni, kontra l-għażla ta' Alla, ta' xuħud ta' salvazzjoni, għax jidrinna li aħna Allat. Meta maħniex. Aħna trab tal-art. Alla għandu dritt, Alla għandu l-jett, illi jażel poplu għalih innifsu minn massa ta' umanità illi ribellat vilment kontra tiegħu. X'hemm ħażin fiha din? Diġà għadna infaħru mulej għax hu tajjeb. U jekk m'intix tifhimha din, għajt li m'iniex nifhimha. Imma toħodix kontra Alla. Itolbu biex ifehmielek għax hija verità superba. Ir-rieda tiegħu, ir-rieda tal-Alla hija bonfatt fis-sema, fl-art u f'kull imkien. Vers 6 jgħidilna kull ma s-sit jogħġbu jagħmlu. Araw il-kobor tal-Alla. Kull ma s-sit jogħġbu jagħmlu fis-sema u fl-art, fl-ibra u fl-għamiq kollu. Ċertament huwa sofran fis-salvazzjoni tagħna. Aktar minn hekk, huwa sofran ukoll fil-providenza. Fil-providenza dak li jiġri minn ġurnata l-oħra. Fit-tmexxija attiva tiegħu, fit-treġija kontinwa tiegħu, f'din id-dinja, mhux f'id-dinja biss, fl-univers. Imma aħna din ngħixu fuq id-dinja u tolqotna mill-qrib x'qed jiġri, gwerra fl-Ukranja u sebaħ u talam u aħbarijiet l-awlin, dak li qed jiġri huwa skont il-providenza tal-Alla. Anke affarijiet li forsi ngħidu Alla għandu kontroll fuqhom dal-affarijiet, ix-xita pereżempju, vers 7. Huwa hu li jikkawża sħab jitla minn tar fl-art, li jagħmel is-sajjetti għax-xita li jġib ir-riħ mill-imħażen. Ġifieri ir-riħ mill-liema direzzjoni, bliema qawwa, bliema veloċità, ix-xita kemm tagħmel, fejn tagħmel, meta tieqaf. Alla huwa xogħlu. Huwa xogħlu, huwa intimament involut f'kull avveniment, f'kull ħaġa illi tiġri f'din id-dinja tagħna. Issa l-mista jafas fuq il-kobor tas-sovranità tiegħu. Ma jħallix nimmaġina li hemm xi oqsma jew irkejjen illi Alla ma jindaħalx fihom. Le, Alla għandu ħakma assoluta u għajdu li intom ħakma tajba fuq kull ma għamelu. Min kull lat u minn kull angolu nikkonkludi dejjem milli jistħoqlu fuħrija. Is-sitt raġuni għalfejn għandna nfaħruh il-Alla għaliex ħatarna biex inkunu għaddejja tiegħu. Infatti s-salm hekk jibda, faħru lis-sit, faħru isem is-sit, faħruh u l-sira tas-sit. Xi privileġġ kbir illi aħna nissejħu lill-sira tas-sit. Pawlu kellu ċertu orgolju, Pawlu anke l-apostlu oħra. Pawlu lill-sir ta' Ġesu Kristu maħtur biex ikun apostlu.
li jiena l-sir ta' Ġesu Kristu. ċertu. Etaj l-sir xunu fi li tkun imma l-sir tal-mulej. Tal-mulej. L-sir jiena naħseb anke l-butler. Reġina ma għadix issa. Ma tar-reġina iħossu onorat li jiena naħdem f'Buckingham Palace. Butler tar-reġina. Araw da xejn. Faħruh u l-sira tas-sit intom li toqgħodu bil-wieqfa fid-dar tas-sit. Meta nqisu l-majestà insuperabbli tal-Alla. Alla fil-kobor tiegħu fis-sovranità tiegħu. U hawnhekk qegħdin nitgħamlu li aħna il-sira tiegħu, għaddejja tiegħu, dan huwa privileġġ kbir u sorprendenti. Imma l-issom ma taqafx hemm. Meta llum nafu illi Alla mhux biss iqisna bħala l-sira tiegħu. U sal-aħħar tal-Bibja isejħilna l-sira tiegħu. Revelazzjoni 22 l-sira tiegħu se jaqduh għall-eternità. L-sira tiegħu. Imma Ġesu darba qal lill-disċipli tiegħu, qalilhom ma nsejħilkomx aktar il-sira, għax l-sir ma jafx qed jagħmel sidu. Imma sejjaħtilkom ħbieb. Ħbieb, għax kull ma għarrafni l-missier jiena għarraftu lilkom. Wow! Il-sira vera, imma aktar minn hekk, ħbieb. Alla sejjaħ l-Abram ħabib tiegħu. Qed isejjaħ lilna ħbieb tiegħu. Ma l-issom ma tispeċax hemm. Alla illum jisna wkoll bħala l-uliet adottivi tiegħu. Uliet. Sira, ħbieb, uliet. Kull darba nitilgħu tarġa. L-uliet talla. Kapaċi nimmaġinawha din. Pawli jgħid, Efesin 1:5, fl-imħabba ippredestinana, għal dal-boħra qed jgħidilna titfixklux fil-predestinazzjoni. Dinja espressjoni tal-imħabba tal-imħabba speċjali tiegħu. Fl-imħabba ippredestinana għall-adozzjoni bħala awliedu permezz ta' Ġesu Kristu għalih innifsu skont l-intenzjoni tajba tar-rida tiegħu għax diġà nafu li Alla kull ma jagħmel huwa tajjeb. Raġuni oħra qal fejn għandna faħru l-Alla illi Alla iva l-sira tiegħu ħbieb tiegħu uliedu daħħalna f'daru. Ninsabu diġà f'daru. Vers 2. Intom l-sira tas-sit li toqgħodu bil-wieqfa f'dar is-sit fil-btieħi ta' dar Alla tagħna. Illi qegħdin ngħixu fil-btieħi tiegħu. Fil-btieħi tiegħu. Xi ħaġa qegħdin ngħixu fil-preżenza tiegħu. Irridu nirrealizzawha din. Qegħdin ngħixu fil-preżenza tiegħu. Ġakob meta ħarab minn ħuh għax ħaseb li ħajoqtlu. Ħarab lil Mesopotamja. U kellu jieqa fid-deżert. U qabad ġebla uża bħala mħadda u raqad kellu dik il-ħolma, is-sellum mill-art sas-sema, l-anġil talla tilgħu niżlin fuq u x'instembaħ baqa' mbellaħ qal ta' bilħaq Alla jinsab hawn. U jien ma kontx naf. Ta' bilħaq dan huwa bieb is-sema. Meta jkollna dik il-realizzazzjoni f'ħajjitna. Illi qiegħed fejn qiegħed. Fis-supermarket, id-dar, fit-triq, qiegħed fejn qiegħed. Tinsab fil-preżenza ta' Alla. U x'differenza tagħmel dik? Aħna qegħdin nagħmlu fil-btieħi ta' Alla tagħna. Meta jiena u ħames raba tiegħi konna Como darba u fid-dawl ħin indunajna kien dan il-dar kbir, palazzin kien, u kienet miftuħa għall-pubbliku. U aħna obxejn ukoll nistgħu nitlu, bxejn ma nitlu. U timsa saqajk ma tapit ma tmux tħalli xi marki. U miftuħ pittura, skultura, sabiħ immens ta' xi ħadd. Benestant. Ħassina ċerta hekk dimenza għaddej minn dan il-palazzin. Aħseb wara meta nafu li qegħdin fid-dinja li hija l-proprjetà t'Alla. Hija l-proprjetà t'Alla. Hija l-bitħa tad-dar tiegħu. Għax appuntu Alla tiddaħħalna fil-ġenna tiegħu. F'dar mis-Sirja ħafna majjar. Kieku ma kienx hekk kont ngħidilkom, se post għalikom. Ma xorta qegħdin fil-btieħi t'Alla tagħna. Il-bitħa hija taf kif
Imma xorta hija parti mid-dar. Pawla Apostoli jgħidilna fl-Efesin 2, hekk mela ma tkomx iżjed stranġieri u barranin, iżda intom ċittadini flimkien mal-qaddisin u membri tad-dar tal-Alla mibnin fuq il-pedament tal-Apostoli u l-Profeti b'Ġesu Kristu nnifsu bħala l-ġebla angolari. Alla diġà jiddikjarana li aħna membri tad-dar tiegħu. Aħna ta' ġewwa. Mhux hekk nitkellmu ħana Malti, aħna ta' ġewwa. Alla iridna narfu għadi li aħna nies ta' ġewwa. Nies ta' ġewwa. U da kollu maħabba s-salib, ovvjament. Maħabba s-salib ta' Kristu illi għamilha possibbli biex nidħlu fil-preżenza tal-Alla. Pietru fl-ittra tiegħu jgħidilna għax Kristu wkoll darba bata għad-nubiet il-ġust minn flok l-inġusti. U il-ġust li għax ħajja ġusta perfettament. Mit minn flokna l-inġusti li offendejna lill-Alla biex irressaqna lejn Alla u ressaqna lejn Alla għax diġà ninsabu fil-btieħi u dal-waqt se nkunu fid-dar infisha. Għana għalfejn nifaħru lill-Alla. Alla tagħna ħaqqu kull tifħir. Ħaqqu kull tifħir għax ukoll jopera favur niesu anke meta tara fejn ġejjin kontrik. Ġakob darbek ġralu għax ħaseb illi mela tilef il-Giuseppi għax bellaw ilu li kien hemm bima salvaġġa u qatlitu u ppreżentawlu il-kot tal-ħafna kuluri. Imbagħad qalu issa rridu nieħdu l-Benjamin l-Eġittu għax ma jtinix qamħ biex nieklu waqt l-aks da. U għalilhom mhux ħanħallih immur. Jiena ċaħħat minn Giuseppi u issa minn Benjamin ma jistax ikun. Kollox ġej kontrija qal. Kieku kien jaf. Kollox ġej kontrija. Kultant hekk naħsbu, kollox ġej kontrija. Meta fir-realtà kollox kien favorih. Għax Alla qed iħejji sigurezza għali u għal-familja tiegħu biex ma jmutux f'dak l-aks ta' 7 snin, jinżu l-Eġittu, hemmhekk isibu l-ken, hemmhekk ikun kapaċi jgħixu ħajja komda. Kollox ġej kontrija. Alla jopera favur niesu. Is-Salmista ifakkarna f'dan meta jgħid u laqat il-primogenitur tal-Eġittu mill-bniedem salbima bat sinjali u eġubiet f'nofsu Eġittu fost Farawn u l-sira kollha tiegħu u laqat ħafna nazzjonijiet u qatel slaten setana għalfejn għamel hekk minħabba niesu. Ebda raġuni, minħabba niesu. Biex jeħlishom mill-jasar tal-Eġittu u biex jagħtihom l-art li hu kien wiegħed l-Abraham, l-Iżak u l-Ġakob. Alla jopera favur niesu u għadu jagħmel ċertament hekk sal-lum stess. Il-konvinzjoni tagħna ta' jiena l-Apostlu Pawlu. Meta jgħid li aħna nafu li kollox jaħdem għal-ġid, kollox. Sew tista' tkun marda, tista' tkun falliment, jew tista' tkun dak li tidher traċedja f'għajnejk, kollox jaħdem għal-ġid għal dawk li jħobbu lill-Alla. Dawk li huma msejħin skont il-għan tiegħu. Iva, raġuni oħra, għalfejn għandna nfaħru l-mulej, għaliex il-mulej ikompli esprimi il-modrija tiegħu magħna. Alla huwa Alla ta' modrija, ta' simpatija, ta' mħabba li ma bħala. Aħna naffrontaw sfidi. F'dinja li opposta għalih, Alla jibqa' jagħtina il-komfort u l-faraġġ tiegħu. Vers 14. Isimgħuh. Se jagħti faraġġ lill-sira tiegħu. U meta Alla huwa xi ħaġa ċertament jagħmilha. Iżajja jgħid hekk ara farġu. Iva farġu lill-poplu tiegħi jgħid Alla tagħkom kellmu bil-qalb lil Ġerusalemm u nidula li t-tmiem il-jasar tagħha għalaq u nħaffer ħżunita għax ħadet minit il-mulej darbtejn għal dnubieta kollha. Alla ifarraġna l-aktar billi jarrafna u jkompli jikkonvinċina illi aħna nies maħfura. Nies maħfura. Nies illi issa Alla wedna fiħtijietom u fid-dnubietom jien ma niftakarx aktar. U dak huwa faraġ kbir għalija għax hemmhekk għandi t-tama, hemmhekk naf il-destinazzjoni tiegħi x'inhi. Finalment natuh qima lill-Alla
infaħruh il-għaliex irod ġustizzja għal poplu tiegħu jgħidilna. Irod ġustizzja għal poplu tiegħu. X'jiġifieri irod ġustizzja għal poplu tiegħu. Alla għad jasal dak il-jum illi bħalissa int li inti majra jew ikkritikat minħabba l-fidi tiegħek, jew imwarrab minħabba l-lealtà tiegħek lejn Kristu, jew mod il-ġemp, emarġinat, ifessu kontrik minħabba il-fidi tiegħek fi Kristu. Alla tjuri li int il-maħbub tiegħu. Għad jurija apertament, pubblikament, universalment. Qudiem l-anġel u bnedmin. Ruman 8:19 jgħid illi x-xenqa ħerqana tal-ħolqien qed tistenna bil-ħeġġa ir-rivelazzjoni ta' Wlied Alla. Il-ħolqien kollu qed jistenna dak il-jum grandjuż meta Alla jiġbor l-ulidu kollha. Poplu wieħed u jgħid dan huwa l-poplu tiegħi. Dan huwa l-poplu tiegħi li ħabbejt minn qabel it-tissis tad-dinja, li jien fdejt bid-dem ta' Ibni Ġesu, li jien qaddist bil-qawwa tal-Ispirtu tiegħi, dan huwa l-poplu tiegħi. Bħalissa m'għadu din bħala naċ meħudin għall-biċċerija, bħalissa m'għadu din bħala anke nies tas-setta, vera? Alla għad irod ġustizzja għal poplu tiegħu. Kolossin 3:4. Meta Kristu li ħajjitkom ikun manifestat, din hija t-tama tagħna illi nafu li Kristu qatt jirritorna fid-dinja biex jiġborna fih danu, meta jkun manifestat, imbagħad intom ukoll se tkunu manifestati miegħu fil-glorja. Intom ukoll, il-poplu kollu tiegħu. Bir-raġun is-Salm jikkonkludi b'sejħa mġedda biex narfu lill Alla tagħna u nfaħruh skont il-biża li jixraqlu. O dar Izrael birek is-sit, o dar Arun birek is-sit, o dar Levi birek is-sit, intom tibżgħu mis-sit. Birku is-sit. Imbierek ikun is-sit minn Sion li jammar f'Ġerusalem. Halleluja. Amen.